Selmilkom u nagħtikom merħba għal programm ieħor fis-sensiela Wirt Missirijiet il-Knisja. Din hija sensiela ta' programmi illi qegħdin nagħmlu jiena flimkien ma' Father Mario Delmar illi fiha qegħdin nieħdu ġimgħa wara ġimgħa il-missirijiet tal-Knisja, is-sant dak li nsejħulhom ukoll is-Santi Padri min kienu għaliex huma msejħin hekk u b'mod partikolari qed nieħdu il-kitbiet tagħhom, il-wird kbir li ħallewna fil-kitbiet tagħhom u fuq kollox ir-relevanza ta' dawn il-kitbiet għall-ġurnata tagħna tal-lum. Illum ħan nitkellmu dwar dokumenti importanti. Id-didakke. Id-didakke, xi tfisser din il-kelma? Xi konsisti dan id-dokument. Biex iweġibna bħas-soltu għaw Father Mario Delmar, illi miegħu qegħdin niddiskutu dwar daw it-temi li sfortunatament konna ngħidu li forsi huwa suġġett li ftit li xejn nafu dwaru f'pajjiżna. Huwa suġġett li madankollu huwa ta' importanza kbira. Bżejjed wieħed isegwi il-konverżjonijiet kbar li qed isiru lejn il-Knisja Kattolika f'pajjiżi oħra, inkluż fl-Amerika, mod speċjali anzi fl-Amerika, illi meta titkellem ma' daw il-persuni, ħafna minnhom jgħidulek illi waħda mir-raġunijiet kbar illi huma wassluhom illi jsiru kattoliċi kienu propju għaliex raw il-kitbiet ta' Santi Padri, il-kitbiet tal-missirijiet tal-Knisja. Father Mario, grazzi ħafna li għal darba oħra rġajt qiegħed magħna għal din is-sensiela. Grazie. Sensiela li jiena ċerti li tkun apprezzata ħafna mis-semmija tagħna. Forsi ta' min ngħidu li hemm il-ħsieb li anke fit-tmiem tas-sensiela anke forsi nagħmlu seminar għal dawk fost is-semmija tagħna li jkunu jixtiequ jissieħbu magħna, forsi seminar ta' nofs ta' nagħtu iktar dettalji quddiem illi anke niddiskutu daw it-temi u forsi mbagħad nagħtu aktar dettalji u xekk. Father Mario, id-didakke, ħanibdew it-tifsira tal-kelma. Ekku, id-didakke hija kelma bil-Grik nitfisser talim, jew b'Ingliż teaching. Hekk din id-darba se nitkellmu dwar kitba anonima, mhux bħal ma għamilna f'dawn l-aħħar programmi ġver kanna awturi li nafuhom ġver bħal Sant'Ignazio u San Clement. Din id-darba hija kitba anonima. Ekk li jġib din it-titlu, didakke, tfisser talim, ekku ma nafux. Fil-fatt però t-titlu ta' din il-kitba huwa aktar twil. Hemm diversi titli fil-fatt, wieħed minnhom huwa it-talim ta' 12 l-Apostlu. Imma hemm titli oħra. Irridu nagħmlu ċara però li din il-kitba avolja it-titlu huwa it-talim ta' 12 l-Apostlu ma fihx it-talim ta' 12 l-Apostli li Ġesu kien għażel, imma ta' nies li kienu speċi ta' missjonari itineranti ġifieri imorru minn post għall-ieħor. Kif kien San Pawl wara kollox. Ekku. Li kienu jmorru minn belt tal-oħra biex iwasslu it-talim nisrani. U allura dan id-didakke kien speċi ta' handbook, biex ngħidlek, handbook li kien jużaw dawn il-missjonarji itineranti fil-vjaġġi tagħhom. Walek importanti ħafna din il-kitba hija talim importanti li kien jużaw dawn il-missjonarji. Ħammur lura ftit fuq il-fatt li inti għattilna huwa anonimu. Jista' jkun illi huwa anonimu fis-sens li huwa ġabra li sar minn persuni differenti, jista' jkun. Ħa nieħdu eżempju ta' żminijiet tal-katekiżmu tal-Knisja Kattolika. M'hemmx awtur tiegħu imma huwa ġabra jiġifieri ta' minn persuni differenti tat-talim. U jista' jkun din kienet ir-raġuni allura li huwa tal-ebda awtur partikolari imma huwa ġabra ta' meta taqrah, ġifieri hawnhekk huwa hija kitba qasira ħafna li 16 il-paragrafu. Ġifieri taqrah f'kemm li ngħidlek. Però ta' tinduna li hemm diversi idejn fih biex ngħidlek, qed tifhem hemm ġifieri huwa maqsum f'erba' partijiet,
maqsum f'4 partijiet. Għandek l-ewwel parti hija parti ngħidulha morali, ġifieri pratikament hija l-parti taż-żewġ triqat. Għandek quddiemek żewġ triqat, it-triq tal-ħajja u triq tal-mewt. Issa nidħlu fihom daqsxejn fid-dettall ġifier. Ġifieri l-ewwel parti. Imbagħad għandek il-parti liturġika, fejn għandek jissemma l-mamudija, tissemma l-Ewkaristija, is-sawm, it-talb, ġifieri huma partijiet differenti, ġifieri l-ewwel parti żgur li kienet teżisti qabel ma nkitbet din il-kitba, żgur li kienet teżisti qabel. Il-partijiet l-oħra iżdiedu wara, biex imbagħad saret kitba waħda. Ġifieri xi ħadd ġabarhom flimkien. Hemm diversi għadulhom preċetti, ġifieri speċi ta' regolamenti, fil-fatt it-tielet parti wkoll hija parti ngħidulha dixxiplinari, dik li llum aħna ngħidulha liġi kanonika. Ġifieri ishom liġijiet, jew preċetti kif jgħidulhom. U l-aħħar parti hija parti ta' apokalissi, speċi ta' apokalissi, u meta tara tgħid dina x'għandha x'taqsam. Qed tifhem bad nitkellmu fuqha wkoll. Hemm jidher li hemm diversi fonti jgħidulhom. Wieħed mill-programmi tal-bidu minn għalija fl-ewwel wieħed inti kont qedtilna li bosta minn daw il-kitbiet ta' Santi Padri huma forom letterari differenti, u minnhom qegħdin forma ta' ittra pereżempju, hemm oħrajn huma omelija. X'forma letterarja għandu dal Din il-kitba mhix la hija omelija, la hija ittra, laqas hija trattat. Fil-fatt kien hemm min, pereżempju wieħed mill-studjużi tal-Padri tal-Knisja Taljan Quacquarelli, Antonio Quacquarelli jgħid li hija kitba enigmatika. Enigmatika ġifieri misterjuża biex ngħidlek, għax ma tistax tikkolloka, ma tistax poġġiha. Ma qed tifhem għax fiha diversi tipi fl-istess ħin. Ġifieri ma tistax poġġiha ġo xi tip wieħed ta' kitba. Ma tistax tgħid li hija trattat din. Ma tistax tgħid li hija ittra, qed tifhem? Studjuż ieħor il-Questen li huwa patrologu famuż, jgħid li hija speċi ta' kompendju. Kompendju ġifieri ġabra ta' preċetti morali, ta' istruzzjonijiet dwar organizzazzjoni tal-komunitajiet insara u regolamenti għandhom x'jaqsmu mal-funzjonijiet liturġiċi. Nistgħu ngħidu kważi li hija forma ta' manwal, dak bil-Ingliż nsejħulu handbook. Xi ħadd ġabar kien hemm dan u qalu ħanniġbruhom mal-komunità, anke għal dawn il-missjonarji itineranti li kien hemm imorru minn belt tal-oħra biex huma jkollhom xi ħaġa fuq xi jimxu. Kif pereżempju llum jinġabru affarijiet differenti għall katekisti tagħna. Huwa handbook, speċi ta' handbook. Imma fiha dal-valur kbir għalina għaliex nafu. Bħala żmien, inti kont qedtilna li l-kitbiet ta' Santi Padri huma marbutin mal-ewwel sekli tal-Knisja. Bħala żmien meta nkitbet di għandna u anke meta forsi ġiet skopruta anke żminijiet tagħna llum. Bħala żmien, id-data tagħha hija hemm ħafna teoriji. Però intendi m'hemmx data miktuba fuqha. M'hemmx data u li hu żgur li antikisma. Li hija żgur, kulħadd jaqbel magħha. Hemm min jiddata fis-sena 70, ġifieri ara kemm hija antika, qabel uħud mill-Evanġelji. 77, sena 70. Ġifieri kienu. Hemm min jiddata ftit iktar tard sal-150. Ġifieri f'dak il-bracket qegħdin, qed tifhem. Imma ġifieri ara kemm hija antika, ġifieri il-tendenza llum hi li jiddatawha fl-aħħar tal-ewwel seklu dik. L-ewwel tal-ewwel seklu 70, 90 dak iż-żmien li meta kienu qed jinkitbu l-Evanġelji. Issa li skoperta
fis-sena 1873 fil-monasteru ta' Santu Sepulkru Kostantinopli mill-metropolita ta' Nikomedija Filoteo Briennius kien jismu. Skoperta mhux ġifieri għax qabel kienet diġà hemm imma issa t-tesiet di ħadd m'għanduna biha qed tifhem u da skopri tartu imma ġifieri kienu diġà jafu biha qabel naturalment imma b'xi mod intesiet. Ikun hemm persuni jafu biha. Dan skoprija ma jagħtux każ tal-importanza kbira tagħha. Jiġifieri mhux wisq, mhux veri. Tiskanta daw il-monasteri antiki kemm kienu sors importanti għal daw id-dokumenti kbar, mhux ta' Santi Padri biss, illi raġaw tawna fi żmienna. Tiġa għattilna miż-żmien tagħha, żmien waħdu tiġa juri l-importanza kbira tagħha. Però għaliex hija importanti wkoll barra żmien. Din hija kitba importanti ħafna l-ewwel nett għaliex hija sors għajn, mhux veru, mill-iktar antik li għandna tal-liġi tal-Knisja, dik li llum ngħidula l-liġi kanonika, mhux veru, li l-Knisja hija organizzazzjoni umana wkoll. U allura jkun hemm bżonn ta' ċerta regolamenti. Ġifieri tintħass meta taqra, jiġifieri il-Knisja hija istituzzjoni divina, imma wkoll umana. Ġifieri allura bħala familja bil-forsi tkun hemm regolamenti, u għalhekk hija importanti dan il-kitba di dak għaliex hija l-iktar sors antik li għandna. Il-Knisja tal-bidu di dak tant kienet mogħtija importanza li ħafna kienu jikkonsidrawh importanti kważi daqs il-kodba tal-iskrittura ara kemm kienet importanti. Huwa importanti ħafna lina li jagħtina informazzjoni prezzjuża dwar il-Knisja tal-bidu. Ġifieri qed ngħidu l-ewwel seklu, storikament. Bħala ministeri, liturġija, il-katekezi tal-katekumeni, ġifieri ta' dawk li qegħdin jippreparaw ruħhom għall-magħmudija, ġifieri għalhekk hija importanti ħafna x'hija jagħtina din l-informazzjoni kif kienet organizzata l-Knisja tal-bidu. Ġifieri kif kienu jgħallmu lil daw in-nies li kienet jippreparaw ruħhom għall-magħmudija, x'tip ta' katekiżmu. Il-valur storiku tagħha ta' din il-kitba hija enormi, hija xhieda imprezzabbli tal-Knisja tal-bidu. Illi fih jagħtina informazzjoni dwar il-ħajja nisranija, organizzazzjoni tal-Knisja, dwar il-liturġija, nsemmu l-magħmudija, l-Ewkaristija u l-katekezi. Dan biex nsemmu xi ftit. Nistgħu ngħidu li hija importanti wkoll fl-aspett li llum turi anke l-apostoliċità tat-talim tal-Knisja, ġifieri li hemm kontinwazzjoni qed ngħid ġifieri li hija importanti. Ġifieri il-prinċipji bażiċi għax jekk huma l-ewwel insara. Ħassew illi jagħmlu l-ġabra, jagħmlu l-manwal ta' daw it-talim bażiku biex ngħidu hekk. Speċi ta' katekizmu bażiku fl-idea moderna ġifieri. Tat-talim prinċipali ta' dak iż-żmienijiet li ħassew li l-missjonarji li jmorru minn knisja l-oħra għandhom iwasslu. Dawn huma l-aktar affarijiet importanti. Meta naraw dak it-talim dakinhar u t-talim illum li għaddew kważi 2000 sena. Ġifieri nistgħu ngħidu li hemm kontinwità. Allura hemm din l-importanza u xejn. Ekk ħafna meta taqraħu inti tinduna li hemm kontinwità ġifieri fit-talim u ġifieri jekk ngħaddu pereżempju għall-ewwel parti tal-didake li hija d-dottrina taż-żewġ triqat. Ħa niġu għat-taqsim. Biex nidħlu għall-ewwel parti tiegħu, Għedti tinduna, ġviri, jisemmi affarijiet li l-lum, dejjem l-umanità
dejjem l-istess affarijiet biex. Inti u tgħidhom l-ewwel fakkartni f'dak it-tieni Ġwanni Pawlu t-tieni il-kultura tal-ħajja l-kultura tal-mewt. Inti semmejt it-triq tal-ħajja u t-triq tal-mewt. Imma anke dak li jsemmi Kristu fl-Evanġelju it-triq il-wiesa u t-triq id-dejqa. Ekku. Irridu ngħidu li hekk dan ngħidu l-dualizmu aħna, dualizmu etiku. Forsi kelma tqila, dualizmu ġifieri għandek żewġ options. Mhux hekk? Fil-ħajja. Dan huwa konnaturali għall-bniedem. Ġifieri ssiba f'kull biex ngħidlek reliġjon biex ngħidlek. Issiba fil-kulturi, issiba fid-dinja Griega. Fl-iskrittura nsibuha mill-bidunet. Din id-dualizmu, għandek is-siġra tal-ħajja tat-tajjeb u l-ħażin. Mhux hekk? Insibuha fil-Deuteronomju. Ħafna drabi għandek it-tajjeb u l-ħażin, il-barka u s-saħta, ħajja u mewt. Għandek fis-Salmi ukoll imbirek il-bniedem, it-tajjeb, mhux hekk, misħut il-bniedem li l-fiduċja tiegħu hija fil-bnedmin. Għandek il-Vanġelu nsibuha propju fil-dik meta Ġesu jgħidilna tħabtu biex titlu mill-bieb id-dejja. Illa għaliex wiesa t-triq tat-telfin, ġifieri wiesa l-bieb, wiesa t-triq, mentri triq id-dejqa hija tagħti għall-ħajja. Għandek dik ngħidu l-dualizmu. Hija evidenti ħafna pereżempju f'San Ġwan. Il-kapitlu, l-ewwel kapitlu d-dawlu d-dlam, il-ġlieda bejn d-dawl li tidel tul l-Evanġelju kollu. U din il-parti, l-ewwel parti tal-didaka hija din id-dualizmu, ġifieri speċi ta' katekezi din il-parti l-ewwel 6 kapitli, 6 paragrafi, hija ngħidula l-dottrina taż-żewġ triqat, ġveru. U xtaqt li naqra biċċa biex aħna induqu ftit u ġveru. Hekk jgħid hekk jibda hekk ara. 2 huma t-triqat, waħda tal-ħajja u l-oħra tal-mewt. U d-differenza bejniethom hija kbira. Hekk jgħid, differenza bejniethom hija kbira. Issa, din hi t-triq tal-ħajja. L-ewwel nett li inti tħobb lill-Alla illi ħalqek. Imbagħad li inti tħobb il-proxmu bħalek innifsek. U hawnhekk tiġi interessanti dik li aħna ngħidula ir-regola tad-deb li nsibuha fil-Vanġelu wkoll. Illi dak kollu li inti ma tridx illi jagħmlu lilek anke inti tagħmlux l-oħrajn. Interessanti li hawn qiegħda fil-negattiv. Fil-Vanġelu nsibuha fil-pożittiv. Għamel dak li trid li ħadd ieħor jagħmel miegħek għamlu. Hawnhekk qiegħda fin-negattiv. Jiġifieri hawnhekk qed jitkellem fuq it-triq tal-ħajja, ġifieri l-ewwel l-imħabba tal-Alla, l-imħabba tal-proxmu. Imbagħad jgħaddi li minn dan it-talim noħorġu talim ieħor li inti tħobb u titlob għal-dewwa. Il-Vanġelu ġifieri il-Vanġelu. Imma mhux biss tħobb u titlob imma wkoll illi ssum għal dawk, sumu jgħid għal dawk li jippersegwitawkom. Mhux biss tħobb u titlob ma ssum. Kemm interessanti ġveru. Għaliex x'jiswa illi speċi kwale meritu, x'inhu l-meritu jekk inti ġveru tħobb il-dawk li jħobbuk biss. Qed kwota l-Evanġelu. Forsi mhux ukoll il-pagani jagħmluh dan ġveru. Intom iżda ħobbu lil dawk li jogħbodukom. U ma jkollkomx edewwa, Intu komment fih nifsu, meta tibda tara sentenzi bħal daw, tinduna kemm huwa ukoll jikkonferma l-autentiċità tal-Evanġeli fihom infushom. Jiġifieri meta qed titkellem fuq għandek l-enfasi, 2 huma triqat, dik tal-ħajja, dik tal-mewt. Tibda tinduna għaż-żminijiet tagħna f'Ademari. L-importanza kbira tagħha di.
Meta ħafna drabi tentazzjoni kbira tagħna hija li nsibu triq tan-nofs it-tielet triq. Hija impliċita din. Hija ċara. Hija ċara hawnhekk fil-fatt. Dak li qal Kristu ma tistax taqdu l-Alla u l-flus, pereżempju. Ekku, hawnhekk fil-fatt hekk jgħid tara illi l-iskop ta' din il-katekeżi hija waħda li dak li jkun se jitgħammed għax qed iridu niftakru dija katekeżi uġver għal dawk li qed jersqu għal magħmudija. Illi qed jurihom illi jridu jagħmlu għażla fundamentali. U din allum forsi ma tantx inħossu għadi, peress li aħna nitgħamdu żaru, m'aħniex inħossu għadi, speċi li l-magħmudija titlob minna dik li ngħidulha llum fundamental option. Illi aħna rridu nagħmluha bħala kbar, ħajtek, imma daw peress li kienu jtagħmdu kbar rridu jagħmluha qabel il-magħmudija. Jiġifieri dal-katekiżmu qed ipoġġik quddiem din l-option, din l-għażla fundamentali. Jew tittażel it-triq tal-ħajja. M'hemmx triq tan-nofs, din hija il-konklużjoni. Ma tistax tażel triq oħra. Il-katekumenu huwa imħeġġeġ illi jażel it-triq tal-ħajja. U triq tal-ħajja hija l-imħabba tal-Alla u tal-proxmu, imbagħad għandek jidħol f'ħafna dettalji. Imbagħad il-mod kif inti ħadd esprimija u tħobb il-proxmu. Ġifieri meta qed jgħidlek hemmhekk mhux taħfirlu biss, mhux tħobbu biss, fil-prattika suma lih. Mhux titlob għalih biss, anke ssum. Ġifieri lest li tagħmel sagrifiċċju mhux għal ħbieb tiegħek biss, mhux għal uliedek biss għal dawk li tħobb li jħobbuk. Imma anke dawk li jagħmlu l-ħsar. Jiġifieri ara kemm jidħol f'dettalji fiha din, li qawwija. Mbagħad jgħid pereżempju li inti trid tastieni ruħek mix-xewqat tal-ġisem. Ġifieri bniedem huwa bniedem mhux hekk. Hekk il-parti mill-imħabba tal-Alla hija din ma timxix fuq ix-xewqat tal-ġisem. Illi inti tgħin u tagħti karità. Imbagħad għandek il-parti oħra li jitkellem fuq pratikament il-komandamenti. Ma din għadna fl-ewwel parti l-ewwel parti hija it-triq tal-ħajja. Għandek parti biex ngħidlek pożittiva x'għandek tagħmel. U mbagħad għandek parti speċi negattiva x'm'għandekx tagħmel. Għal għandek la toqtolx, la tikkommettix adulterju. Affarijiet qegħdin fil-kmandamenti. Kmandamenti wara xulxin. Imma affarijiet oħra li huma verament interessanti illi ma sax ma nsemmuhomx illum għax qed jissemmew ħafna wkoll veru. La tagħmilx abort. Hija l-ewwel darba di li nsibuha di hawnhekk. Qed ċara. Illi la toqtolx il-libnek permezz ta' abort għalkemm ċara. Lanqas għandek toqtol lit-tarbija li għadha kif twildet, ġifieri l-infantiċidju. La tabbużax bit-tfal. Oħra di. Ġifieri tantu maċari hu. Li hija parti mit-triq tal-ħajja din, qed tifhem? Li tgħix daw il-kmandamenti. Illi la tiżnix, la tisrax, la tipprattikax il-maġija. Il-maġija. Kollha affarijiet tal-żmien. Affarijiet qed tajdaw, qed nitkellem għallum da. Da qed ngħidu l-ewwel seklu ta' ġifieri, ara kemm interessanti u kemm importanti din il-kitba ġifieri. Lajku illi m'għandekx ikollok speċi tgħix ħajja doppja. La fil-ħsibijiet, laqas fil-kliem li tgħix ħajja doppja li tkun bniedem sinċir. Tipprova taqbad ma' żewġ naħat kważi ħajja doppja. Mhux minn banda turi mod u mbagħad fil-prattika is-sinċerità. Tkunx rajb, tkunx ipokrita, tkunx ħażin, laqqas superf. Kemm jidħol f'dettalji.
la toboċ l-lebda bniedem, l-lebda bniedem. Fadja Mario. Et naqra biċċiet, taġa xej. Biex imħabba l-ħin ukoll. Inti semmejt taqsimiet oħra, dik kienet l-ewwel waħda. L-ewwel waħda hemm it-triq tal-mewt ukoll. Ukoll. Li mhux hekk. Li huwa jagħti dettalji. Mbagħad għandek it-triq tal-mewt li hija paragrafu ieħor, paragrafu wieħed biss, u interessanti li triq tal-ħajja fija 4 paragrafi, mentri it-triq tal-mewt fija paragrafu wieħed biss, pratikament isemmi diversi dnubiet. Diversi dnubiet illi wieħed jaqa' fihom mhux veru, l-omiċidi, l-adulteri, l-idolatrija. Din hija triq tal-mewtu, triq li hija mimlija bis-saħta mhux veru, tresqek lejn il-mewt. U allura ekku jgħid fl-aħħar f'din il-paragrafu uliedi, uqgħodu attenti minn dawn il-waqat u minn dawn il-bnubiet, uqgħodu attenti, ġifieri dija. U għalhekk mbagħad fil-sitt paragrafu interessanti wkoll jgħid illi uqgħod attent, illi inti ma titbijeċ minn din id-dottrina, titbijeċ. U jekk inti tista' tieħu fuqek dan il-madma tal-mulej, ara dan po interessanti dan il-paragrafu, jekk inti tista' tieħu fuqek dan il-madma tal-mulej, inti tkun perfett. Imma jekk inti ma tistax, almenu għamel li tista'. Għal-kemm bisabija. Hemm ċerta umanità fija wkoll. Ġifieri mhux qed jippretendi l-perfett. Il-ġlieda tal-bniedem biex jagħmel it-tajjeb, biex jagħmel it-tajjeb. Ġifieri qed il-mixja tal-konverzjoni. Almenu għamel li tista'. Il-mixja imma li tal-konversjoni. għamel li tista' qed jgħidlu ġveru, ġifieri interessanti ħafna. It-tieni aspett, u t-tieni parti, għax inti semmejna 4 partijiet. Tieni sezzjoni, tieni taqsima. Fuq xiex jitkellem? Ekku, tieni sezzjoni titratta dwar istruzzjonijiet liturġiċi. Ġifieri l-ewwel nett tara titkellem it-tieni parti dwar il-mamudija. Interessanti ħafna din, għaliex din il-parti, paragrafu 7, ekku l-mamudija jgħid illi għandek tammetek, ġifieri ara fejni dik li aħna qed ngħidu l-veru il-regolamenti daw, hekk għandek tammet. Ġifieri hemm ir-rid. Qed tifhem illi l-ewwel nett il-formola għandek tammet fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u tuża il-maġiri, il-maħaj, mhux il-ma, qed tifhem. Interessanti daw id-dettalji ġvelu. Net il-mamudija f'isem it-Trinità. Jissemmew 3 persuni. Li tuża il-maġiri. Għaliex? Il-maħaj. U issa, il-mamudija. Ġesu l-Samaritana. Min jemmen fija minnu jħorġu xmajja tal-maħaj. Mux sempliciment l-maqijiet tal-adira, imma. Imbagħad minn hawn nindunaw illi l-mamudija ħafna drabi kienet issir b'immersjoni, ġifieri jozzuk ġol ilma għal 3 darbiet, għal 3 darbiet. Issa, jekk però isemmi wkoll illi tista' ssir il-mamudija fejn mhux possibbli, bħalma nagħmlu aħna ġifieri li nitfgħu l-ilma fuq ir-ras. Kienet ġa permessa mill-bidu. Ekku, ġa permessa, tex tissemma hawnhekk, qed tifhem? U again 3 darbiet fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Qed nagħmel din l-enfasi li kienet permessa mill-bidu għaliex hemm
denominazzjonijiet insara li jgħidu illi il-forma tal-mamudija bitfiħ tal-ilma fuq ir-ras mhijiex valida. U jgħidu li jiġifieri hija ċara ħafna. Hija ċara ħafna li mill-bidu tal-Knisja. Però jiena anke f'dan qed nara aspetti ieħor Fader Mario. L-universalità sa mill-bidu. Jiġifieri mhux biss fit-tagħlim, imma anke fil-liturġija, fir-rit. U dan huwa li jagħmilha. Jiġifieri mhux kulħadd jamministra s-sagrament kif ifettillu f'komunità skont min ikun jimxi mod u f'komunità jimxi mod ieħor. Ġifier sa mill-bidunet tira għandek formola universali kullimkien li baqgħet l-istess formola sal-lum għad ewwel fejn sena baqgħet. Fader Mario jekk permetti li nieqfu ftit mumenti osra li nagħmlu waqfa u mbagħad nerġgħu nkomplu wara. Għalhekk nistidnu nkomplu bqgħu magħna. Nerġa' nilqakom fostna t-tieni parti tal-programm fis-sensiela Wirt Missirijiet il-Knisja. Ja sensiela dawk li ma kinux magħna qabel li fiha qegħdin jiena u Fader Mario nitkellmu Fader Mario Delmar qegħdin nitkellmu dwar il-kidbiet li ħallewlna il-wirt ta' kidbiet li ħallewlna diversi persuni sa mill-ewwel sekli li huma konsidrati mill-Knisja bħala missirijiet il-Knisja għaliex dawn jgħaddulna wirt ta' tagħlim sa mill-ewwel sekli. Ħafna minnhom kienu persuni li kienu propju anke jafu lill-apostli u kif qed naraw fil-programm tal-lum qegħdin nitkellmu dwar dokument li għalkemm m'għandux awtur wieħed huwa speċi ta' manwal ta' ġabra ta' tagħlim u riti li kienu ipprattikati mill-Knisja f'dak iż-żmien, però huwa propju mill-bidu net tal-Knisja. Fader Mario għal fl-ewwel parti għalilna illi dana aktar huwa ta' bejn is-sena 70 wara Kristu, ġifieri qed nitkellmu sena 70 wara Kristu, qed nitkellmu biss 40 sena wara li Kristu mietu tara s-sema. Ġifieri bejn is-sena 70 u 700 propju żmien li anke kienu qegħdin jinkitbu l-Evanġeli. Fl-aħħar parti tal-istaqbel waqafna, Fader Mario kien qed isemmilna t-tieni aspett għaliex dan id-dida kemm minkejja li huwa qasir ħafna kull ma fih 16 paragrafu, però huwa maqsum f'erba' partijiet. L-ewwel parti li ġa tkellimna fuqha hija l-parti fejn il-dokument jitkellem fuq iż-żewġ toroq. Hemm żewġ toroq, it-triq tal-ħajja u triq tal-mewt. Tiġa tħallna fid-dettall fuqha. Issa t-tieni parti hawnhekk qed jitkellem dwar kif għandhom ikunu iċċelebrati, isiru ċelebrazzjonijiet. U Fader Mario bqajna jitkellem fuq kif kienet tiġi amministrata l-Mamudija. Ekku, interessanti wkoll fuq il-Mamudija hekk jgħid li kemm dak li jgħammet u kemm dak li se jitgħammet għandhom jagħmlu sawma. Anka dak li jagħmel. Anke min se jagħmel. Anke l-Ministru. Anke għandhom jagħmlu sawma u possibilment anke oħrajn sejjew tal-familja. Ġifieri tagħmel sawma, jagħmlu sawma. Ekku, ġifieri interessanti di. Rigward is-sawm, għax imbagħad jitkellem anke fuq is-sawm, jgħid li għandu jsir nhar Erba' u nhar ta' Ġimgħa. Ġifieri minn hemm ġejja di. Is-sawm nhar ta' Erba' u nhar ta' Ġimgħa, jissemmiha id-didake. Sawm illi jrid ikun sinċir, kif jgħid Ġesus, veru tissomux bħalma jagħmlu dawk ieħor, sinċir. U t-tifsira tas-sawm li s-sum tfisser li tumilja ruħek, Is-sum huwa talb fih innifsu. Is-sawm huwa talb fih innifsu. U jissemma wkoll is-sawm għal min jippersegwitak.
Ġifieri hawnhekk inti tiġa semmejt fil-bidu fl-ewwel parti meta qed titkellem fuq triq tal-ħajja u triq tal-mewt, tiġa semmejt suma l-edewa tagħkom. Issa hawnhekk qed jerġa' jidħol is-sawm għal dawk li ħajtagħmlu u għal dak li ħajgħammet u għall-komunità stess li ħatilqa' din nisran ġdid fiħdana. Il-parteċipazzjoni ġifieri komunitarja. L-importanza li dak iż-żmien, sa minn dak iż-żmien kienu jagħtu lis-sawmu. Ħafna fil-fatt. Anka l-ġranet infushom. Ġranet infushom. Milli jidher kienet kważi isa xi ħaġa obbligatorja kif jidheraw illi l-insara jsumu f'dawk il-żewġ Jiena naf kif jiżgur l-semmija tagħna jafu kemm hu persuni anka li għadhom iżommu din tal-astinenza pereżempju nhar terba wkoll l-erba' u l-ġimgħa. Jiġifieri din mhix xi ħaġa devozzjoni kważi nuża kelma goffa vojta li twildet matul iż-żmien, ma xi ħaġa li kienet diġà qiegħda hemm fl-ewwel snin tal-Knisja. Ekku titkellem ukoll din il-parti fuq it-talb, u tissemma il-missierna. Aw il-missierna illi għandha tingħat 3 darbiet kuljum. Hekk jgħidha 3 darbiet kuljum, għandkom titolbu hekk 3 darbiet. Ma jgħidx meta fil-ħin tal-ġurnata, ma 3 darbiet għandha tingħat il-missierna. Imbagħad interessanti wkoll hija l-istqarrija tad-dnubiet illi tissemma għandna żewġ aċċenni ċari fuqha illi għandna fil-paragrafu 4 bħala mezz ta' tisfija qabel it-talb. U paragrafu ktar tard bħala xi ħaġa li tittiġi qabel il-qsim tal-ħobs, u mbagħad nitkellmu fuqha. Imbagħad għandek l-Ewkaristija. L-Ewkaristija illi fiha hawnhekk insibu l-ewwel biex ngħidlek talbiet ewkaristiċi, dak li nużaw fil-quddiesa. Għandna hekk l-ewwel talbiet li jissemma l-kalċi, jissemma l-qsim tal-ħobs. U mbagħad għandna importanti ħafna din illi ħadd jgħid hekk ara ħadd m'għandu jiekol jew jixrob mill-Ewkaristija jekk mhux dawk li huma mamdin f'isem il-mulej. Jiġifieri ħadd m'għandu jiekol mill-Ewkaristija jekk mhuwiex mammed. Ekku, dan hawn żewġ paragrafi illi għandna l-Ewkaristija pratikament u xtaqt naqra biċċa minnha wkoll. Fil-fatt jgħid hekk ara. Roddu ħajr b'dan il-mod, l-ewwel għall-kalċi. Inroddu lek ħaj missier għad-dilja mqazza ta' David, il-qaddej tiegħek li inti għarrafna biha permezz ta' ibnek Ġesu, lilek il-glorja l-dejjem ta' dejjem. Imbagħad għall-ħobża maqsuma, il-fraktio panis dik il-famuża, inroddu lek ħajr missierna għal-ħajja u l-erf li għarrafna bih permezz ta' ibnek Ġesu, lilek il-glorja l-dejjem ta' dejjem. Kif din il-ħobża kienet imxerda fuq l-oljiet bħala qamħ u meta nġabar sar ħobża waħda, hekk il-Knisja tiegħek tinġabar minn truf l-art fis-saltna tiegħek għax tiegħek il-glorja u l-qawwa permezz ta' Ġesu Kristu għal dejjem ta' dejjem. Ħadd m'għandu jiekol jew jixrob mill-Ewkaristija tagħkom jekk mhuwiex mammed. F'isem il-mulej. Kemm nixtieq nistgħu għandna l-ħin li nistgħu niftħu fuq għadi għaliex għandek teoloġija fiha profonda tal-komunità. Dak li anke jgħid San Pawl aħna li kilna minn ħobża waħda aħna ġisem wieħed l-idea tal-qamħ illi jsir raġna waħda ħafna li jsiru ġisem wieħed. Fodem Mario, ma nafx fuq dal-aspett jekk hemm xi punti oħra trid tissemmi. Qabel ngħaddu mħabba qed niġri mħabba l-ħin. Ejja li xtaqt insemmi il għaliex fuq l-Ewkaristija jgħid hekk ukoll illi jekk hemm dawk kollha illi għandhom xi jgħidu ma xi ħadd jgħid diskordja, xi ħaġa nuqqas ta' ftehim. Illi m'għandhomx jersqu l-Ewkaristija qabel ma jirranġaw.
qabel ma jiġu rikonċiljati. Qed jgħid nuqqas ta' ftehim. Nuqqas ta' ftehim, ġifieri diskordja. Ġifieri sabiex is-sagrifiċċju tagħkom ma jkunx profanat. Ġifieri l-idea li inti tersaq lejn l-Ewkaristija. Għax inti f'komunjoni x'faqda. Se jekk inti m'intix faqda, allura ma tistax. Issa ħaġa oħra importanti wkoll li tajjeb li nsemmu hawnhekk avolja qiegħda fit-tielet parti, paragrafu 14 jitkellem fuq il-quddiesa tal-ħadd. Li il-ħadd fuq il-ħadd, jum il-mulej, illi għand hemm paragrafu illi jgħidlek ara f'jum il-mulej, ġifieri hemmhekk diġà qed jissemma hekk ara, jum il-mulej maqudin flimkien aqsmu il-ħobs u rringrazzjaw wara li tkunu stqarrejtu d-dnubiet tagħkom. Ara kemm ċara di. Sabiex is-sagrifiċċju tagħkom ikun pur, safi. Għatem din l-istqarrijiet ta' dnub ta' ħtijiet illum fil-bidu ta' quddiem. Dik li aħna nagħmlu il-konfitja, in-nisqar l-alla ara, ġifieri li l-ewwel għandek tistqar id-dnubiet tiegħek. Minkejja qed nirrifletti minkejja li id-dokument instab jew ġi skopert tant tard. Però dawn l-affarijiet kienu baqgħu hemmhekk fil-liturġija tal-Knisja. It-tqul kollu ta' żmienu. Fadem ma trix niġu għal-taqsima l-oħra. It-tielet taqsima hija dik disciplinari. Ġifieri hija leġiżlazzjoni biex ngħidlek. U hawnhekk titratta diversi punti hawnhekk din il-parti hekk insemmu l-ewwel nett il-familja. Il-familja, il-fedeltà bejn il-miżżewġin. L-adulterju huwa kundannat darbtejn. Insibu l-ewwel kundanna ċara tal-abort, li semmejna l-infantiċidju, u l-bażi tad-dixxiplina tal-ulied hija l-biża' tal-Alla. Kemm huwa importanti daw. Id-dixxiplina tal-ulied il-bażi tagħha skont din il-kitba hija l-biża' tal-Alla. X'ifhem biha l-biża' tal-Alla hemmhekk? Il-biża' minn Alla? Biża' mhux biża' ġifieri minnu fis-sens terruru. Il-biża' tal-Alla ġifieri li jiena noqgħod attent li ma nonqsux għax tant inħobbu. Dik hi l-biża' sens ta' biża' li jiena nimxi fuq it-tagħlim tal-Vanġelu. Tifhem? Dak il-mod jiena qed nibża minn Alla, nibża li nonqsu għax tant inħobbu. Mhux biża' tal-Alla fis-sens ta' xi missier kattiv, imma biża' tal-Alla f'da sens. Xejn iktar it-taqsima. Jitkellem fuq il-karità, l-elemosina li inti bħala nisrani hekk tkun bniedem li tgħin lil minhu fil-bżonn. Jitkellem fuq ix-xogħol li l-nisrani għandu jaħdem u hawnhekk hawn ukoll meta fl-ewwel parti it-triq tal-ħajja li jgħid li m'għandniex inkunu għażiena, ma jkunx għażien, għalhekk għandek taħdem. Il-valur penitenzjali tal-karità li inti meta tagħti karità inti qiegħed tagħmel tpatti għad-nubiet. Imbagħad għandek parti oħra fuq il-foqra, l-assistenza lejn il-foqra u li għandna naqsmu illi ngħidu la komunjoni dei beni li aħna naqsmu l-ġid tagħna ma' minnu fil-bżonn. Juri li l-impenn tal-Knisja għal ġustizzja aktar soċjali, assistenza lil-fqar fuq bażi ta' Knisja, ta' komunità, mhux biss individwalment, mhux biss jien ngħin lil xi ħadd fqir, imma anke bħala komunità. Pereżempju bħala parroċċa. Il-koinonija, din il-komunjoni l-għaqda tfisser li tpoġġi ġidek f'komunjoni, ħaġa li skont l-awtur tad-didake anke l-foqra jridu jagħmluha. Mhux biss minnu senjur. Dik l-armla li tat dik it-tikka żgħira u Ġesu jgħidulhom tat
dak kollu li kellha. Ekku, ġifieri skont da anke l-foqra u anke l-ħaddiema jridu jagħmlu. Ġifieri kulħadd skont dak li għandu. Il-kapaċitajiet li tiegħek. Imma li aħna l-koll bħala komunità ngħinu lil xulxinu. Dik l-idea mhux veri. Imbagħad għandek il-parti interessanti ħafna rigward jekk dak din il-parti dixxiplinari qed ngħidu. U tielet parti għadna dejjem. Rigward il-ministeri fil-Knisja. Din hija interessanti ħafna. Għaliex hawnhekk naraw li dan l-awtur hekk qed juri li fil-Knisja dak iż-żmien qed ngħidu l-ewwel seklu ġveru kien hemm żewġ tipi ta' ministeri fil-Knisja. Kien hemm ministeri istituzzjonali ġifieri li jitolbu ordinazzjoni. Isemmi l-isfijiet u d-djakni. Presbiteri ma jissemmewx. L-isfijiet u d-djakni. Dawn huma ministeri ġifieri li kienu fil-lokal. U li kienu jitolbu ordinazzjoni. Issa magħhom kien hemm ukoll tip ieħor ta' ministeru li jsemmew hawnhekk. Illina insejħulhom ministeri karizmatiċi. X'jiġifieri? Jiġifieri għandhom don mill-Ispiritu. Ma jitolbux ordinazzjoni daw. Issa, min kienu daw il-ministeri karizmatiċi? Jisemmi 3, jisemmi apostli, profeti u għalliema. Apostli mhumiex l-apostli li nafu bihom kienu itineranti, ġifieri jiġru minn post għall-ieħor jieqfu f'post għal ġurnata jew 2. Darli aħna nsejħulhom missjonari. Missjonari, ġifieri ikomplu l-vjaġġ kien jagħmlu dan ix-xogħol ta' tagħlim b'xejn. Imma għandek il-profeti, dawn kienu l-veri gwidi spiritwali tal-komunità. Il-profeti jissemmew ħafna hawnhekk. L-awtur ta' Didake jisħaq ħafna li l-membri tal-komunità nisranija joqogħdu attenti. Mill-profeti foloz għax kien hemm ukoll xi wħud. Anke Ġesu fl-Evanġelju. Issa kif tarfu l-profeta falsi jgħid il-profeti veri kienu dawk li jaqdu d-dmir tagħhom mingħajr interessi. U li jipprattikaw il-preċetti tal-Mulej li jkollhom fihom l-Ispiritu ta' Kristu li jrid jidher mhux tant minn dak li jgħidu, daqstant mill-ħajja tagħhom. Ġifieri l-ħajja tagħhom taqbel ma' dak li għalmu. Hemmhekk tinduna li dan huwa profeta vera, awtentiku. Dan l-enfasi mid-didakista turi li kien hemm problema serja b'dawn il-profeti. Problema serja għax kien hemm ukoll profeti foloz. U fil-fatt mument minnhom jgħid li jekk xi ħadd minn daw il-profeti jitolbok il-flus, dan ifisser li mhuwiex veru. Kien sinjal tan sempliċi u ċaru. Imma għandek l-allima ġifieri llum ngħidulhom katekisti aħna. L-allima x-xogħol partikolari tagħhom kienu li jgħallmu u qed irid joqgħod attent li t-tagħlim tagħhom kien skont il-fidi tradizzjonali kienu il-katekisti tal-komunità. Ġifieri fil-komunità kien ikun hemm il-katekista. Ġifieri dawn kienu ministeri karizmatiċi. Ma kienx hemm bżonn ta' ordinazzjoni. Dan l-istrutturi li qed issemmi tant huma importanti llum, tant huma sempliċi. U jistgħu anke llum fil-fatt f'ħafna postijiet hija l-istess struttura forsi b'ismijiet differenti. Illi jkunu l-bażi strutturali tal-komunità nisranija llum. Issa li imbagħad għandek il-ministeri l-oħrajn li semmejna l-isqof u diaknu. X'intendi mbagħad wara iddaħħal il-Presbiteru imma hemmhekk kien għadu ma daħalx. Ma jissemmiex. Imma hemmhekk kien għadu ma daħalx. Għax għadna fil-bidunet. Fatt fl-Atti tal-Apostli l-ewwel li semmew huma djakni. Wara l-Apostli mhux hekk. Rigward
daw iż-żewġ ministeri li għaw interessanti hawnhekk hija din illi jgħid illi hekk għażlu qed jgħid lill-komunità għażlu isfijiet u djakni. Denji tal-mulej. Jiġifieri li jkunu, hawnhekk għandna l-kriterji wkoll issa, mhux biss għażlu, imma x'irid ikollhom daw biex tażilhom, li jridu jkunu nies umli, diżinteressati fis-sens li m'għandhomx moħħhom flus. Ekku. Mhux interess personali. Mhux interess u nies sikuri, ġifieri naf li hu bniedem li toqgħod fuq, tifhem? Ma interessanti daw iż-żewġ affarijiet u ġveri qed jgħidilhom għażlu intom għażlu, ġifieri il-komunità kellha sej kbira fiha di. Il-komunità tażilhom. Illum mhux faċli din. Ġifieri dak iż-żmien kienu komunitajiet żgħar. Però anke f'dan l-aspett, ġifieri meta rajnija u ġifieri fi żminijiet issa riċent ġifieri konsultazzjoni li ssir biex jintażel l-isqof. Mhux hekk, ġifieri llum għadha teżisti di. U llum anke ġifieri fid-djoċesi jsiru anke meta jiġi biex magħżul kappillan f'parroċċa, l-isqof jikkonsulta mal-konsill pastorali, mas-saċerdoti, ġifieri huma dawk li huma involuti fil-parroċċa, issir dil-konsultazzjoni. Fadem Mario, baqalna ftit ħin, nixtieq forsi nilħqu missu ir-raba fuq l-aħħar punt. Ir-raba fażi ta' din il-sezzjoni ta' din il-kitba hija Apokalissi. Meta taqra tgħidilna postaw tgħidix x'għandu x'taqsam din l-Apokalissi hawnhekk. Ekku, il-paragrafu huwa f'postu hawnhekk meta taqra inti fil-kuntest tal-kitba kollha. Illa li hawnhekk bdejna bit-triq tal-ħajja. Mhux hekk? Bl-għażla il-nisran irid jagħżel it-triq tal-ħajja. Hija bħala opzjoni fundamentali. Issa, il-paragrafu rigward l-Apokalissi huwa f'postu għaliex jinkwadra b'mod naturali mad-dottrina li nsibu f'din il-kitba li hija kif għedna orjentata biex tħejji lill-insara għall-miġja ta' Kristu, għat-tieni miġja ta' Kristu. Li fl-ewwel insara tant kienet xi ħaġa importanti għalhom. Ħafna. Issa. U kellhom talba l-maranatà ejja mulej Ġesu. U jispiċċa hekk, propjament, jispiċċa bil-maranatà ejja mulej Ġesu. Iġifieri għaliex għax Ġesu huwa l-ħajja tagħna. Ġesu huwa l-ħajja. Għalhekk huwa f'postu dan, fil-fatt jgħid hekk hux veru. Għodu attenti fuq l-ħajja tagħkom, kunu preparati għaliex ma tafux is-sija illi il-mulej se jerġa' jiġi. Ġifieri bħalma għandna fl-Apokalissi u bħalma anke fl-Evanġelju stess hux veru. Isemmi wkoll il-qawmin tal-imwiet, il-qawma tal-imwiet. U għalhekk dan il-paragrafu jgħid hekk ara li biex isalva in-nisran għandu bżonn skont l-awtur il-perseveranza fil-fidi. Għalhekk qiegħda f'posta din il-paragrafu ġver. Issa, il-perseveranza fil-fidi, il-fidi hawnhekk qed jifhem l-adeżjoni għat-triq tal-ħajja. Ġifieri inti biex issalva u allura tkun ippreparata l-meta l-mulej jerġa' jiġi, inti trid tippersevera fil-fidi ġifieri f'din l-għażla tat-triq tal-ħajja. U dan qiegħed ipoġġi u għaw qed tidher issa l-importanza ta' dit taqsima fid-dokument. Għax int fil-bidu qed kultant tista' tgħid imma dax għandu x'jaqsam hawnhekk. Missa dal-parti qed ippoġġi f'perspettiva it-tliet taqsimiet l-oħra. Għaliex jiena irrid nagħżel it-tliq tal-ħajja? Għaliex għandi niċċelebra
Jum il-mulej, il-mamudija u l-affarijiet kollha. Għaliex għandi nġib ruħi b'dan il-mod fit-tielet parti għandek il-parti leġislattiva biex ngħidlek. U r-raġuni hija ta' dak kollu, kważi l-konklużjoni. Dan huwa l-konklużjoni ta' dak kollu. Il-ħarsa l-qudiem. X'qed nagħmel illum fil-ħajja tiegħi? Imma għaliex qed nagħmel dak kollu fil-ħajja tiegħi? Bil-ħarsa ta' tat-tieni miġġiel ta' Ġesu. U hawnhekk tidħol partija apokalittika. Li tippersevera f'din il-fidi jgħid. Ma kienx tfisser biss li tibqa' miexi f'din it-triq tal-ħajja sal-aħħar, imma li tibqa' temmen anke fil-mument tal-prova. U li din it-triq kienet verament rivelata lilna minn Ġesu Kristu. Din l-istennija naraw fid-didaker rabta evidenti bejn il-ħajja liturġika u l-istennija tat-tieni miġġa ta' Kristu. Ġifieri dak kollu li qed nagħmlu fil-liturġija, semmejna t-talb, il-ħadd, is-sawm, eċetera, kollu in view of tat-tieni miġġa ta' Kristu. Fader Mario, nixtieq nibqgħu għaddejjin sar il-ħin biex nagħlqu, jiena nirringrazzjak ħafna ta' daw il-programmi tassew interessanti. Nerġgħu nagħtu appuntamenti semmija tagħna l-programmi jmiss jekk tibgħu minit u sa dan it-tant jiena u Fader Mario insellmulkom.